li kelkom situazzjoni ovvijan daw stejer li instemmaw. Kuntaf. Fej tkunu tafu per eżempju li ġi xaħat li baba sitfali. Iwa, iwa. U xie tkun reazzjoni tal-priġunieri meta jkunu jafu li ddieħel xaħat ta' darba li wettaq xaġa ta' dik it-tip. Mela darba minnhom eżempju kellna każ kien daħal bniedem kien over 20s, jiġifieri kellu 22, 21 dak iż-żmien. U bażikament daqalinna li daħal il-ħabs kien fuq ġlied. Aħna hemm minnih, ovvjament, fis-sens mhux għax inti meta tidħol il-ħabs u l-mistoqsija li jsaqsuk fuq xi xieta. Fimt u inti tajdilhom il-priġunieri l-oħrajn, fimt jiġifieri meta jilqgħu kien nies sakemm ma tkunx taf li xi ħadd li diġà qiegħed hemm jew inzertaj taf li xi ħadd li qiegħed hemm. Situazzjoni kun daqsxej differenti għax ħafna mistoqsijiet minn fejn ġabek law u ħafna sabgħu dalam. Dak kien daħal wieħed qalilna li jiena dħalt hawnhekk fuq ġlied. Waslet il-visiting tiegħu jiġifieri, is-sibt jew il-ħadd, u inzertaw kien hemm dal-familja ta' dan l-akkużat u l-familja ta' prigjonier ieħor. Ommu li t-tifel tagħha qaltlu tafa' xi xi jataw ċikku alla mhux fuq ġlied qaltlu dak baba s-tifla ta' snin. U reazzjoni fem inti meta tidħol ifhimni dam m'għandekx għalfejn tkun il-ħabs biex tkun kontra daw is-sitwazzjonijiet. Jiġifieri, però l-ħabs mbagħad joħduha daqsxejn fuq dem id-dar sal-priġunieri fim ma joħdux pjaċir li jkunu jafu li hemm persuna li baba sitfall. U meta tajt ma joħdux pjaċir dak id-dispjaċir kif jimmanifestaw, jikkastigawh b'xi mod ikun hemm. Straight and plain, jiġifieri violenza. Kun kastigat, jon kella tkun hija ġoċċella filgħaxija u jqogħdu jgħidu eżempju affarijiet bħal babasta għal dik it-tifla u s-sara ħares ukollok xi tifla minn tiegħek ħalli tkun taf kif rikattar jon kella tista' tgħid tajjir. Imma mhux jittormentawh. Jittormentawh. U f'dak meta waqt ikun qed jittormentawh ikunu qed iwissuh li jisma taf tasal tiegħek waslet tiegħek. Bidaw jgħixu bit-teddida. Jgħixu bit-teddida. Li hija kera qabli daqs ix-xebaq. Probabbli aħjar taqlaħħa x-xebaq milli dejjem qed taħseb li jisma meta ħadd jiġri l-ħaġ. Skont xebaq taqla. Għax jaf ikun hemm konsegwenza li taqla xeba u ma tqumx mill-art u jaf toħodha bil-ħafif. Però kemm ifattibli li taqla xeba li ma tqumx mill-art fil-jurs? Għax ovvjament hemm il-gwardjani, hemm l-uffiċjali, kemm intom. Ifhimni, jiena rajt kemm il-darba ġlied jiġifieri li l-etika hawnhekk. Qatt ma kien hemm każi illi bniedem spiċċa b'ximkien miksur jew kellha bdana, fimt? Ġlied li kien inqala fis-sens litteralment ġlieda. 5 minuti sakemm joħorġu l-uffiċjali u jikkalmaw is-sitwazzjoni. Jiġifieri qatt ma rajna fis-sens dem jew affarijiet u hekk. Dem rajna. Dem rajt. Dem rajna, ejwa. Jiġifieri dem fuq każi eżempju li provaw jagħmlu suwiċidju jew kellha dana, rajna. Kien hemm minn ħabba.